L-inizjattiva tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li jkollu intervista fil-ġimgħa fuq it-televiżjoni b'domandi magħmula minn ġurnalisti tal-medja indipendenti huwa pass fid-direzzjoni tajba għal aktar trasparenza. Hekk saħaq l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fejn fil-waqt li faħar lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħeġġeġ lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jieħu eżempju minnu iżda mhux biss. Ġie propost ukoll li l-Prim Ministru jorganizza konferenza tal-aħbarijiet fil-ġimgħa għal ġurnalisti kollha bilan illi jsirulu domandi fuq temi kurrenti u suġġetti importanti. Kien sebt meta Adrian Delija kellu l-ewwel minn serje ta' intervisti magħmula minn ġurnalisti indipendenti. Kontrast il-ħadd il-Prim Ministru naqas anke milli indirizza lil poplu u jwassal il-messaġġ solitu tiegħu. Dan kollu bilan illi l-libertà tal-istampa fil-pajjiż tkun aktar miftuħa u mhux jingħad biss dak illi jaqbel it-tmexxija ta' Kastilja. L-IGM spjega illi il-kriżi pandemika ġabet magħha numru ta' restrizzjonijiet għal prattika tal-ġurnalisti fejn fost oħrajn ma ċemm lok għal dawk illi jissejħu follow-up questions minħabba li l-mikrofoni jintfew b'mod virtwali. F'okkażjoni tal-jum għal-libertà tal-istampa, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin saħaq illi f'pajjiżna għad fadal ħafna xi jsir f'dan ir-rigward. L-Istitut innota kif bid-diskors li ntqal mill-Prim Ministru Robert Abela fil-konferenza tal-aħbarijiet fjum il-ħaddim mhux talli l-ġurnalist ma kellux il-libertà li jistaqsi li jrid talli Abela xekkel ir-raba pilastru tad-demokrazija. Ta' meta qal illi apprezza li kieku d-domandi tal-ġurnalisti jibqgħu mas-suġġett tal-konferenza. Ftit nifhem kif ġurnata sabiħa bħallum il-bidu ta' normalità ġdida għall-poplu tagħna ħlif domandi fuq immigranti ma tafx. Napprezza jekk id-domandi tagħkom ikunu dwar is-suġġett. This is not on, kompla l-IGM fejn insista illi id-domandi tal-ġurnalisti qatt ma jistgħu jiġu ristretti skont kif jaqbel lin-nies fit-tmexxija. Għall-stant dal-aġir kebbes aktar mibeda lejn il-ġurnalisti, mibeda illi dan l-aħħar fuq il-medja soċjali qed tiġi nnotata ta' kuljum.